Bdew ix-xogħlijiet ta' riġenerazzjoni fil-Bajja ta' Rinella wara li aktar kmini din is-sena parti mill-promenat u triq biswiet il-Bajja ġarbu ħsarat kawża l-maltempa taħri li laqtet lil pajjiżna f'Jannar li għadda. Wan jiskellem mal-perit responsabbli minn dan il-proġett Stefan Kirkop li spjega li wara l-istudji tekniċi u l-konsultazzjonijiet meħtieġa l-Aġenzija bdiet l-ewwel faż tal-proġett biex iż-żona terġa' ssir sigura u titgawda mill-pubbliku. Żied jgħid li mill-istudji li saru irriżulta li l-promenat eżistenti kienet mibnija fuq ramel u għalhekk kien meħtieġ li tinbena struttura kompletament ġdida fuq il-blat. Bħalissa għaddejja l-ewwel fażi fl-iktar biċċa li kienet imkissra mill-maltemp, lestejna l-pedamenti u fil-jiem li ġejjin ħanibdew mill-bidu il-kostruzzjoni minn fuq il-pedamenti biex nibnu l-ħajt eżistenti. Fl-istess ħin ukoll għamilna intervent fuq kalvert stormwater outlet li kien hawn li battal il-ma tal-wiet ukoll għax ġarraf fil-maltempata. Intqal it-tieni faża x-xogħlijiet se tibda wara tmiem is-sajf biex matul is-sajf il-pubbliku xorta jista' jagħmel użu mill-partijiet tal-Bajja li ma ntlaqtux mill-maltemp. Ħankunu qed nagħmlu intervent ukoll fuq il-mollijiet fil-ġenb għax ovvjament ġarbu xi ħsarat ukoll u daw ħajkunu qed isiru wara s-sajf. Bekk nkunu ħallejna aċċess għall pubbliku tul is-sajf sħiħ biex igawdi l-Bajja ovvjament bil-limitazzjonijiet li kellna. B'dan ix-xogħol se jwassal biex din il-Bajja mill-aktar popolari fin-nofsinhar tal-pajjiż terġa' tkun aċċessibbli u aktar sigura għal kulħadd.